F'Għawdex ir-rata ta' tilqim mixja wkoll b'mod tajjeb ħafna, hekk kif s'issa ngħataw aktar minn 24,000 tilqima lil lawċin u dawk li jgħixu f'Għawdex. Madwar 13,000 minnhom ingħataw f'wieħed mill-akbar ċentri li hawn f'pajjiżna, dak tal-Awrora fir-Rabat. Dan ħareġ ukoll proprju minn mistoqsija parlamentari li wieġeb il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fil-Parlament. Fil-jum tal-ħamis dan l-istazzjon qasam il-fliegu u żar iċ-ċentru ta' vaċċinazzjoni fejn hemmhekk iltqajna mal-infermier inkarigat Alfred Cherry u tenna kif jum wieħed saħansitra nataw anke madwar 1200 tilqima f'Għawdex. Dan iċ-ċentru nfetaħ 7 ġimgħat ilu u kemm ilu l-infetaħ tajna minn hawnhekk biss tajna mal-14,000 vaċċin. Nieħu din l-okkażjoni biex ngħid ukoll nħeġġeġ in-nies kemm jista' jkun meta jirċievu l-invit jiġu għal-vaċċin, għax dan il-vaċċin huwa importanti mhux għalina biss, u għalta madwarna, għal kulħadd, għall-familja, għall-ħutna, għall-omna u missierna, kulħadd ħajgawdi minnu. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li minħabba riżultati pożittivi li qed iħalli l-programm ta' vaċċinazzjoni, 4 ijiem oħra l-gżira ta' Tlitoljiet mistennija terġa' tibda tilqa' fiha il-Maltin u t-turisti. Ser nkunu qegħdin nħarsu l-qudiem fejn ftit tal-jiem oħra ser jerġa' jinfetaħ biex ngħidu hekk il-konnettività bejn il-gżejjer permezz tal-vapur għal daqstant ser nkunu qegħdin niftħu bil-mod il-mod anke l-ekonomija Awċija sabiex nerġgħu nilqgħu fostna lil diversi Maltin li żgur ser ikunu ħerqanin sabiex ikun jistgħu jżuru din il-gżira għal vakanza tagħhom, però aktar minn hekk għamilna dan bil-għaqal. Bosta studenti fosthom mill-Iskola Medika ta' Barts ukoll qed imiddu jdejhom biex fiċ-ċentru ta' vaċċinazzjoni f'Għawdex jingħataw kemm jista' jkun tilqim.